Taħwid, tnaqqis u ttardjar fil-ħlasijiet ta' Children's Allowance. Numru ta' persuni kitbu fuq il-medja soċjali dwar il-fatt li ma rċevewx il-ħlasijiet dovuti fl-aħħar xhur. Oħrajn li rċevew bit-tnaqqis u oħrajn li qalulhom li ma tbatulhomx il-ħlas dovut peress li ma batux il-formula FS3 lid-dipartiment. Persuni li tkellmu ma' Net News qalu li meta ndunaw li ma rċevewx il-ħlas ta' Diċembru ċemplu d-Dipartiment tas-Servizzi Soċjali. Mid-dipartiment qalulhom li l-ħlasijiet ma ntbatux għaliex kienu naqsu li jimlew u jirritornaw formula li kienet intbattitilhom. Formula li dawn l-istess persuni qatt ma kienu rċevew. Meta staqsewx formula kienet, qalulhom li din kienet formula li qed tintbat lil dawk kollha li jirċevu dan il-benefiċċju sabiex jiġu aġġornati d-dettalji tagħhom. Iżda sorsi qalu lil Net News li dawn il-formuli intbatu lil inqas minn nofs il-persuni konċernati u għaldaqstant hemm probabilità li ħafna nies mhux se jkunu qed jirċievu l-ħlas ta' Children's Allowance għal dan ix-xahar. Dan ifisser li dawk li kienu qed jistennew ħlasijiet din il-ġimgħa issa se jkollhom jistennew sa Marzu biex jirċevuhom. Din l-iskema ta' ġbir ta' informazzjoni ta' min hu eliġibbli għal Children's Allowance tidher li bdiet f'Novembru. Iżda jidher ukoll li qed wassal għal taħwid sħiħ f'dak li għandu x'jaqsam ma' tqassim ta' ħlasijiet. Għal xi familji l-aħħar ħlasijiet li ntbagħtu ta' Children's Allowance imorru lura għal Settembru.